Dokumenti uffiċjali li għandu fidejh One News jikkonfermaw li l-budget allokat għal din is-sena lid-Dipartiment tal-Artijiet biex jikkumpensa l-istedien tal-artijiet esproprijati ilu li spiċċa minn Aprili li għadda. Dan huwa konfermat minn korrespondenza privata li għaddit bejn il-Ministru Jason Azzopardi u persuna li għandha tieħu mal-kważi 100,000 euro għal art li ġiet esproprijata 25 sena ilu. Fit-23 ta' Aprili li għadda l-Ministru Azzopardi kiteb lil din il-persuna fejn infurma li l-flus allokati għas-sena 2012 ġew minn fuqha u għalhekk m'hemmx aktar fondi għal din is-sena. Din id-dikjerazzjoni bil-miktub tikkontrasta ma' dak li qal lil One News ftit tal-jimilu il-Ministru Jason Azzopardi meta mistoqsi dwar il-fatt li d-Dipartiment tal-Artijiet spiċċa bla flus għal din is-sena. Liema dikjerazzjoni l-Ministru Azzopardi irrepetija għal iktar minn darba. ċenti ġifieri mhux fil-bidu tas-sena. Bidu tas-sena, żgur li le. Żgur li le. Liema dikjerazzjoni l-Ministru Azzopardi irrepetija għal iktar minn darba. U dak il-budget aħna eżawrejnieh ftit tal-ġimgħat ilu minn għalhekk missejjer żball. Id-dejn tad-Dipartiment tal-Artijiet jammont tal-madwar 120 miljun euro u skont il-Ministru Azzopardi l-fatt li d-Dipartiment tal-Artijiet spiċċa bla flus mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn. Mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn, ġeneralment ikollok budgets li jispiċċaw f'Ottubru, budgets li jkunu eżawriti f'Novembru, budgets li jkunu eżawriti ma nafx perjodu ieħor. Minħabba fekk id-Dipartiment tal-Artijiet ma jkunx jista' jagħti kumpens lis-sidin tal-artijiet esproprijati. Fil-jiem li għaddew, One News irrapporta każ ta' persuna illi għandha tieħu mingħand il-Gvern mal-100,000 euro għal art li ġiet esproprijata 25 sena ilu. Iżda fl-istess ħin id-Dipartiment tal-VAT u tal-Inland Revenue ġelu lil din l-istess persuna jissellef il-flus biex ikun jista' jħallas il-pendenzi illi għandu magħhom.